Il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li gvern ġdid Laburista jirrikonoxxi fil-liġi internships u traineeships bi ħlas xieraq. Dr. Abela propona dan fit-tmiem żjara fl-Emkast. Il-ħsieb tagħna huwa li nagħmlu bidliet fil-liġijiet tax-xogħol biex niżguraw li il-placement ikun imħallas ukoll, ikun hemm marbut miegħu ħlas li jkun diċenti għal dak l-istess placement. U għalhekk ukoll inkomplu nagħtu l-valur lejn l-istudju u x-xogħol tagħhom. Huwa qal li huwa konxju li ħafna żgħażagħ jagħmlu internships jew traineeships waqt jew wara l-kors edukattiv tagħhom iżda ma jitħallsux għalih. Qal li b'din il-proposta Partit Laburista fil-Gvern jibda proċess biex it-tagħlim ibbażat fuq ix-xogħol jiġi rikonoxxut fil-liġijiet tax-xogħol. Il-Prim Ministru żied jgħid li b'din ir-riforma jingħata ħlas xieraq lill-istudenti u l-gradwati tissaħħaħ il-kwalità tat-tagħlim u jingħata rikonoxximent formali lil dawn l-esperjenzi ta' xogħol. Dr. Abela qal li din il-proposta tifforma parti minn kullana ta' proposti oħrajn li qed jitħabbru bħala parti mill-manifest elettorali tal-Partit Laburista fil-konfront taż-żgħażagħ.